Fil-ġimgħa dedikata għall-għarfien marittimu dik magħrufa bħala Marine Awareness Week, Ambjent Malta flimkien ma' entitajiet oħrajn telet numru ta' attivitajiet biex iqajmu aktar kuxjenza fuq dan is-settur. Dawn kienu jinkludu snorkeling f'Golden Bay, mawriet bid-dajsa madwar il-Gżejjer ta' San Pawl, is-Salini Salt Pans u l-Kosta tal-Bajja tal-Mellieħa u sessjonijiet ta' clean-ups fosthom fil-baħar fil-Port ta' San Pawl il-Baħar. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli ħadet sem fil-clean-up fir-Ramla tal-Mixquqa li qalet li permezz ta' dawn l-attivitajiet qed tinħoloq aktar kuxjenza dwar il-ħtieġa li nipproteġu l-ambjent marittimu. U fil-waqt li konna qegħdin innatfu wkoll hawnhekk il-Bajja ta' Tuffiħa tirrealizza kemm l-ikbar skart huwa dak l-iskart żgħir li forsi ma jidhirx mal-ewwel meta tħares lejn il-bajja. Cigarette butts, biċċiet tal-plastik żgħar, dawn huma kollha affarijiet li jekk jispiċċaw fil-baħar tagħna jagħmlu ħafna ħsara u allura rridu naraw li noħolqu iktar kuxjenza u iktar azzjoni biex nindirizzawha. L-attività tal-snorkeling għenet li l-pubbliku jiskopri żbuħija tal-ambjent marittimu lokali, protett f'Golden Bay. Dan fil-waqt li l-inizjattiva ta' tindif ta' il-baħar fil-Port ta' San Pawl il-Baħar ittejjeb il-biodiversità tal-baħar. Id-direttur għall-Komunikazzjoni ta' Ambjent Malta Paul De Bono għalli dawn attivitajiet edukattivi huma l-pjattaforma ideali biex il-pubbliku jipparteċipa fil-waqt li jinforma ruħu dwar l-importanza biex tissalvagwardja l-ambjent marittimu.